Il-Kunsill Lokali tar-Rabat Għawdex nieda l-istrateġija kulturali Rabat ċittà Viktorja l-2035 qafas fit-tul maħsub biex jissaħħaħ il-ħajja kulturali tal-belt jappoġġja lill-komunitajiet tagħha u jiggwida żvilupp kulturali sostenibbli. L-istrateġija taraf lir-Rabat bħala l-qalba kulturali, soċjali u ċivika ta' Għawdex u tqis il-kultura bħala element essenzjali tal-identità, il-benesseri u l-koeżjoni soċjali. Is-Sindku Brajna Zoppardi qal l-istrateġija tfasslet permezz ta' riċerka, konsultazzjoni pubblika, kwestjonarji u intervisti ma' residenti, organizzazzjonijiet kulturali, professjonisti, għaddit volontarji, edukaturi, awtoritajiet u partijiet interessati oħra. Il-prioritajiet tagħhom organizzati f'erba' temi strateġiċi: koordinazzjoni u governanza kulturali, udjenzi, parteċipazzjoni u żvilupp kulturali, tisħiħ tal-kapaċitajiet, infrastruttura u sostenibilità tas-settur u wirtu konnettività kulturali. Dawn jinkludu aktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ u appoġġ għal xogħol kulturali sostenibbli, titjib l-ispazji kulturali u tisħiħ ta' relazzjonijiet nazzjonali u internazzjonali.